Is-suġġett favorit tiegħek, l-onorarja. Meta sirt speaker jiena, skoprejt illi min ikun ħaddim tal-gvern, taċ-ċivil, u allura nurse, jew teacher fi skola tal-gvern, u jiġi elett il-parlament, ikollu, jiġi sospis mix-xogħol, jitlef il-paga, mhux jitlef il-post tax-xogħol, sospis għal perjodu li jibqa' membru parlamentari. U jgħix biss bl-onorarja tal-parlament. L-onorarja għal min irid jifhem, l-onorarja huwa dak il-parlament li jtik il-flus li jtik tal-li jint membru parlamentari. Ammont żgħir li l-istudji kollha juru anki sal-lum li d-deputati Maltin huma fost l-inqas ħlief għal xi żewġ pajjiżi li jitħallsu minn pajjiżi kollha. U waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li jiena ħadd meta sirt Prim Ministru kienet li di waqqafta. U għat le issa minn issa l-qudiem minu impjegat tal-gvern ma jitlifx il-post tiegħu, jibqa' jiffunzjona, jibqa' jidħol għax-xogħol regolari, jirċevi l-paga tiegħu sħiħa u jirċevi l-onorarju. Hekk għandu jkun. U ħadd ma qalli xejn. U għaddiet. Wara ftit irrealizzajt li però di issa ħolqot inġustizzja. Għax jiena lil min kont qed nagħmel Ministru bir-regoli li jeżistu sal-lum, jekk issir Ministru jekk int avukat tittalaq l-offiċċju u tkeċċ il-klijenti kollha li għandek u tagħtihom xi ħadd ieħor. Ma tistax tibqa' tipprattika xogħolok bħala avukat. Għax issa full time għal pajjiż. U inti sa tgħix issa bil-paga tiegħek ta' Ministru imma ma tgħux l-onorarju. Għala volja tmur il-Parlament kull jum, forsi b'differenza minn xi deputati oħra. Trid tirrispondi kull jum il-Parlament, trid taħdem kull jum minn filgħodu filgħaxija. Sadattant l-offiċċju tiegħek ta' avukat li dom 20 sena biex bnejtu, trid talqu tgħaddi l-klijenti kollha tiegħek lil ħadd ieħor, ħalli mbagħad jekk xi darba tispiċċa mill-Ministru u tispiċċa tajt jiena ħammur ma ssibx uffiċċju, ma ssib xejn, trid terġa' tibda kollox mill-ġdid u sassib ruħek m'għandekx tħul. Issa, allura raġunament kien mela irranġajt l-affarijiet għal min impjegat mal-gvern u salvajtlu l-post tax-xogħol tiegħu u qed jieħu il-paga tiegħu u qed jieħu l-onorarju. Allura għall-Ministri di ma toċ, mhux hekk biss. Terġa' min kien konsulent mal-gvern fi sptar jirċevi paga darbtej jew 3 darbit iżjed mill-paga ta' Ministru. Dak il-konsulent mhux biss seta' jibqa' impjegat mal-gvern u jirċevi l-paga darbtej 3 darbit daqs il-Ministru, imma jieħu l-onorarju wkoll. U inti di rajta inġusta. Inġusta u stupida apparti li inġusta, għax jekk jiena nixtieq l-aħjar nies li jsiru in charge jieħdu f'idejhom it-tmexxija tal-pajjiż. Malli xi ħadd li għandu professjoni stabbilita, qed jaqla l-flus, għandu da. Jien li ngħidlu isma' itlaq da kollu, armih. U għajja sir Ministru l-ewwel tweġiba li tini huma ovvjament li lew. Għax orajt, sagrifiċċju nagħmlu, servizz għall pajjiż li nagħmlu, ma sa li ġibni fqir fl-aħħar Ministru mela. U jiena tisma' di hemm bżonn nindirizzaw għad il-issue. Bdejna diskussjonijiet mal-Oppożizzjoni. Din ma twildiċ mix-xejn, bdejna diskussjonijiet mal-Oppożizzjoni. U in ġenerali, il-messaġġ li bdejt nirċevi hija illi hemm il-qbil li dal-pass mhux inżidu il-pagi tal-Ministru. Din importanti li ndaħluha. Jien ma proponejx li tiżdied il-paga tal-Ministru. Kull ma għattin huwa il-Ministru barra l-paga tiegħu jibda jirċevi wkoll l-onorarju tal-Parlament. Għax iż-żewġ funzjonijiet huma differenti minn xulxin. Ministru qed jagħmel xogħlu ta' Ministru minn filgħodu filgħaxija responsabilità tiegħu. Però filgħaxija jiġi l-Parlament bħal l-oħrajn kollha. U allura jekk jiġi l-Parlament bħal l-oħrajn kollha, jrid iwieġeb il-mistoqsijiet, irid jkun qed għaliex maħniex qed intuh il-kumpens li qed jirċevi bħala ġara illi inqalat froġa sħiħa ta' kif dal-proċess ta' konsultazzjoni beda għaddej. U anke l-amministrazzjoni tagħha kienet froġa. L-amministrazzjoni tagħha kienet froġa of the first order. U nasib anke l-kuntest ekonomiku ta' żmien ma jenx. Saru żbalji kbar. U jiena irrikonoxxejtu dak l-iżbal. U xi sena wara, rajt l-istqarrija li kont rixt,
ħabbart illi id-deċiżjoni kienet sa nirriversja kompletament u li min irċeva iż-żieda dan jirrifondihom jħallasom lura. U riversjaj dik id-deċiżjoni. Kienet deċiżjoni ħażina? Mela, tlaqna?